konna minna fin-1983, orajt jien niftakar waħed mis-suġġetti kien l-imġiba waqt il-maċċi. Għaliex ċerti nies ma jġibux menħaw. Issa, u di baqgħet takkumla. Infatti fin-1995 kien sar seminar id-Dolmen Hotel fejn kien ipparteċipaw l-entitajiet kollox tan-nar aħna tal-banet il-Kummissarju tal-Pulizija biex naraw kif nistgħu nirranġaw. Issa, dan id-dokument, vera, ħareġ dokument. Jiena mingħajr biża' ta' xejn ngħid kif ħareġ id-dokument jien ma qbilx miegħu. L-ewwel dokument. Id-dokument biss irdu nifhmu li dan ħareġ bħal white paper, dokument ta' diskussjoni. Qed tifhem? Jien ngħid għall-banet. Aħna fejn jipparteni l-banet, l-ewwel nies ngħid illi kien hemm differenza żgħira bejn dak li kien maqbul fid-dokument li ħareġ fit-23 ta' Diċembru ta' 2002. U mbagħad li ġie aġġornat, orajt, irtukat fit-2004. U sar ħafna, il-biċċa kbira minnu huwa ripetizzjoni ta' dak li kien hemm fit-2002. Jiena kien hemm affarijiet illi aħna kif għal Godfrey għamlu l-istess tal-armar, ressaqnihom mal-awtoritajiet tal-Knisja, għamilna ħafna laqat u kważi wasalna biex niffinalizzaw kollox. U ngħidlek jien li ħafna mis-suġġerimenti li għamilna ġew aċċettati. Imma li qegħdin nagħmlu huwa għax inħobbu l-festi. Darba niftakar jien il-Dun Paul Camilleri li kien kappillan il-Ħamrun u kien kappillan Assis li jħobb il-festi. Darba ta' Dun Paul għal il-festi se jkissruhom mhux minu kontra l-festi, imma aħna tal-festi ma nżux għalihom. Ok, Mario. Il-festi jkissruhom aħna l-qassisin. Jekk inkissruhom minn ġewwa, għax il-ħuta minn rasa tinten. Sewwa. Spjegali, dik. Jiena taħseb illi l-għanet biex naraw id-daw l-insulti m'hemmx hemm bżonn immorru l-marxa filgħodu. Nistgħu immorru l-istadium nazzjonali kull nhar ta' ħadd. Sewwa, ma dik il-ħila, ġifieri, għax two wrongs not make a right. Ma tistax iċċuttej tara tiegħi inqas ħażin għax dawk jagħmlu hekk. Kien ħaġa m'għandniex nagħmlu ħaġa esaġerat. U t-tielet, jiena bħala saċerdot, jiena bħala kappellan, kif jien xi tridni nagħmel? Iżjed minn fervorin. Nagħmel prietka jiena nappella eżulidi, toqgħodux tidimbu waqt il-marċ, tidawx. Hemm iżjed minn hekk xi tridni nagħmel? Nagħmel sija adorazzjoni kif kienu jagħmlu dari fil-karnival biex impattu għad-nubret tal-karnival, imma l-pija xi tridni nagħmel? Jiena nippretendi li l-pulizija huma lit twila tiegħi. Pulizija jimxu fuq il-liġi tal-Istat. U daqshekk, għana pulizija huma bħal tas-Saudi Arabja mutawwa religious police. Jiena kif jiena mmur? Għandna jkollna fiduċja aħna fl-istituzzjonijiet tal-pajjiż li huma l-pulizija u l-kunsilli jaraw huma. Ma jfissirx li jiena ma nippritkax tidawx. Toqdux żaqkom barra, imma żjed minn hekk xi tridni nagħmel jiena? Xejn. Dik jara l-pulizija, mhux jiena għax dik it-tfitta li festa għamlu sfrattu fil-marx ta' filgħodu. Jiena noħroġ bir-rikat li nħassar l-istatwa, il-purċissjoni, xi ġifieri nagħmel hekk jiena? Fejn hi l-prinċipju tal-ġustizzja? Hemm prinċipju fundamentali fil-liġi kontra juris civilis. Pacta conventur, rata non abentur. Il-kurja tista' tiftiem li trid mal-assoċjazzjoni tal-frifet li tot il-liġi tal-pajjiż. U daqshekk. Jistgħu jagħmlu miljun ftehim il-kurja ma' assoċjazzjonijiet u hekk. Fl-aħħar li tot il-liġi, jekk jiena bil-liġi nista' quddiem il-bib tiegħi nagħmel statwa. X'sta tagħmilli mill-kurja? X'ista tagħmilli? Naf x'ista jagħmilli ta' itini interdet minn fuq il-pulptu. Jgħidli jekk toħroġha int. Mela allura mhux aħjar immorru lura
għal sens komun u l-kuntat personali, l-ebda pataflun regolamenti mumma sa jieħdu post. Is-sens komun u l-kuntat personali li kappillan jibdi ma' dilettanti tiegħu matul is-sena kollha li lilhom jafdhom. Jien għandi fiduċja fik, Sur President ta' dik it-soċjetà fil-armonika ta' San Paċifiku. Li jiena nafda fik li inti kapaċi torganizza festa. Mill-la sa' zeta u jien ma nindaħalekx il-fiduċja u l-ingredient sigriet biex ikonna soluzzjoni. Jekk nibqgħu nħorġu dan il-pataflun regolamenti ħanibqgħu nagħmlu programm ieħor 10 snin oħra u niddiskutu l-istess ħaġa. Il-festi mhux iżjed regolamenti għandhom bżonn, imma liberalizzazzjoni għandhom bżonn. Grazzi, Father David. Mario, se nixjalik salvu. Li jek jgħid il-Father naqbel miegħu perfettament. Biżgħet insemmu każ, kien hemm festa meta kien hemm bniedem partikolari għax kellu bar viċin knisja, da ġab permess tagħmel parti fil-festa u mħabba fih il-festa sar sentej jew tlieta ma saritx. Għax dan għalha kien jimpurtak li ħirġa l-vara, ma jimpurtak xejn. Aħna hawn Malta għandna l-liġijiet tagħna, aħna rridu noqogħdu attenti minn dawk li qed japprofittaw mill-festi. Ħadd min nies involuti fil-każini tal-banet ma jieħu pjaċir jara il-marċ tiegħu pastas. Ħadd minnu involut fin-nar ma jieħu pjaċir jara l-abbużi u waqqas minnu involut fl-armar. Jiġifieri n-nies li qed jagħmlu l-festa, il-festa jriduha tajba. U minn għandhom iridu jiġu l-guidelines kif għandha tkun il-festa tajba, għax daw qed jgħixuha is-sena kollha. Jiena ħansemmi, issemma il-Marċa San Gaetano u xogħol għamel Dumpan. Il-Marċa San Gaetano kemm jgħidu għax ikun hemm it-tajjir u jkun hemm. Dis-sena il-Marċa San Gaetano ma kienx bħal tas-soltu, kien ħafna nadif iktar mis-soltu, għalfejn għax min involut ħadem biex inatfu. U it-tindif irid isir minn kulħadd. Issa jekk il-kappillan tal-parroċċa jkollu għal-qalbu u jafda lil dawk ta' madwaru, jista' jagħmel affarijiet kbar. Il-pulizija mill-banda l-oħra mbagħad tidħol u tagħmel sema wkoll. Fil-marċi sfortunatament għandna l-pjaga. Sewwa li ssiba kullum kien. F'kull posta divertiment issiba kullum kien. U sfortunatament fil-marċi hemm min jabbuża. U hemm min jabbuża wkoll minn sostanzi. U dana m'għandniex għalfejn nkunu worriħ biex tinduna bniedem li hu xurban jew bniedem li hu drogat. Ma rridu noqogħdu attenti biex ma nħallux il daw in-nies ix-xogħol u l-pjaċir u l-ġid li tagħmel il-festa jiġilek xi wieħed li biex iħaxxem but u jkun qiegħed jirfi naħkielek, ma jfissirx imma l-festija ħażina. Mela allura bħal kull ħaġa ta' xejn inti il-parabola ta' Kristu jgħidlek kien hemm il-bidwi li għadda fil-qamħu tribritlu s-sikrana miegħu. Mela allura aħna rridu nkunu aħna kollha kull man għandu l-festa l-qalbu, inkluż il-Knisja, inkluż il-pajjiż u l-liġijiet tal-pajjiż li dik is-sikrana li għandna tiġri ma saqajna neqrduha mhux mill-festi biss, neqrduha minn kullum kien. Salvu. Salvu. Jarġa' Ġesu, jiġifieri laqas iż-sikrana ma jneħħi għax jgħidlek iħalluha hemm u naħżuha fil-ġudizzju. Jarġa? Salvu. Jena s-sanajt ħagġun ħadd ftit jistanna il-Knisja għandha raġun. Il-Knisja għandha raġun, ħalli għaliex għandha raġun il-Knisja. Naħseb inti tifhimni fadi. Il-Knisja jifhimni, il-festi bdew bħala affarijiet reliġjużi, hekk bdew oriġinarjament. Meta badejn għala l-inkwiet fil-Knisja, ġen affarijiet storiċi, da ma sax nitkellmu fuq il-ġimgħa l-oħra, meta badejn għala l-inkwiet kien Luteru affarijiet hekk. Kull min se tagħti palata kontra Luteru, jew hekk kien soldat, jew hekk kien xalatur, il-Knisja użatu kien felħed biex toħloq il-counter reformation jgħidula di. X'ġara biż-żmien daw il-festi li Knisja qed tħallihom jikbru u għalhekk għadhom barokki, għax il-barokk huwa t-tarka u x-xabda Knisja kontra l-Luteranizmu dan imbarazzjek. Għadhom barokki, kiber, sar mostru. Il-Knisja tilfet il-kontroll. U għalhekk il-Knisja għaddejn daw id-dokumenti u dal-ħafna paroli, isna titkellmu għal United Nations tal-biża tal-biża. Dat nitkellmu fuq festa tar-raħal. Għaliex? Għax il-Knisja tilfet il-kontroll. Ġi l-konċilju.